Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Renault Malta, Daniel Formosa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta. Je veux qu'on parte, toi et moi, dans un picture play. Qu'on s'envole, toi et moi, dans un picture play. Hey, hey. Ullum miħaj fuq kellimni għandi l-Tizjana Kalleja. Hello. Għawlu, l-net grazzi li fil-ħajja vrum, irnexilek tamel vrum, ġita għek f'kwarta għamlet il-make-up. Tip, but you look great, ta. Thank you, tanti great, ta, najdlek. Inta milt kwarta, jena milt sija. Mela l-net, grazzi tal-li ġejt. Grazzi lilek. U jiena vera nħu pjaċir namlu dal-podcast, għax vera insir naf lil dik il-persuna kif jgħidu bl-Inglis, soul to soul. Veru. U vera kellimna jiena u int. U jiena meta persuna bħalek li tider mara b'saħħitha, leader, dejjem in charge, u dejjem b'daħqa fuq wiċċek, dejjem għaddejja, dak li jkun isu jinsa li this superwoman kella dbatijiet tagħha, kella challenges tagħha. U fil-fatt inti kont qed tgħidli li meta kont żgħira int għaddejt minn ejja ngħidulhom dbatijiet, challenges, għax inti dejjem kien joġbok it-teatru minn dejjem, imma dejjem kont tibża li m'intix cool, taqata ċajt, ma stajtx nifhimha, kellimni għajdli. Mela, l-ewwel net l-introduction tiegħek vum kienet ħafna naħseb, però ftit mill-affarijiet li inti qed ikunu ġejjin minn x'imkien. Ġejjin ma naranix bħala the superwoman jew il-mara li nipprova nlaħaq ma' kollox minn xejn. Però huma ċ-challenges tal-ħajja li jiena għandi. Forsi ħadd ieħor m'għandux daw iċ-challenges kollha, ma jimpurtax. Kulħadd għandu l-mod tiegħu wkoll kif jgħix. Forsi għandha jew għandu erba' titfal xi trabbi, sorta superwoman. Ekku, ġifieri dak li għamilna super lilna n-nisa, kulħadd għandu l-mod tiegħu. Naqbel. Jiena meta kont żgħira l-ewwel play li jiena kont in charge tagħha tajjeb, speċi ħadd sem fiha, kelli 3. U kont għad nitgħallem il-linji tajt il-mami tiegħi fis-salott, kont ir-reġina li għandha dan ir-re li dejjem bidwejja u tipprova tferħu. Għadek tiftakar. Iva. Our king is always said, I wish I could find a way to make him happy. First line ever li kelli nistudja. Wow. Iktar ma kbirt din il-passjoni, din il-fjamma ġo fik baqgħet timbet ritniħu iktar il-teatru, l-affarijiet li jena forsi kont ngħid dan hobby iktar bis-serjetà. U meta kont fi żmien l-iskola kelli ħafna ħabieb tiegħi li illum il-ġurnata naħseb wi cross paths u daqqa jgħidu li ħanġbi tfal għandek u daqqa xekk u dejjem hekk bqajt. Illi kienu jarawni bħala waħda stramba illa li xina nħobb daw l-affarijiet. U kont niġi f'dilemma, speċi ma jina jekk vera nemmen, jekk isu f'moħħi dejjem kelli fejn ħanasal. U dik li dejjem żammitni għaddejja. Illum il-ġurnata da d-diskors li qed nitkellem miegħek mel ngħidu lill-istudenti tiegħi, speċjalment it-teenagers, tal-ħadd iwaqfek minn dak li inti qed tagħmel, għax huwa importanti. Għax inti għatli pereżempju il-headmistress. Mela. Għax inti kont għamilt il-Beast. Il-Beast f'Beauty and the Beast.
Baqgħet tajjat Kont lek ħatta raqra għax il-beast. kienet xi ħaġa tajba fil-verità, imma dak li kus biex tgħid li hawn inti l-beast. Ma jiena l-beast ngħid jiena. U baqgħet sejra biha. Eżgu demek kont jiena. Baqgħid bil-beast. Mela. U isu dak il-ħin tmur id-dar u tgħid ma jiena għax ġast il-karattru jew għax jien naf tkun għadek żgħira. Fimt ċertu affarijiet mhux se tiflaħ Min hemmhekk bdew ftit insecurities iktar. Tizzjana ara kemm nider kif għadt inti. Kelli insecurities kbar meta kont żgħira. Per eżempju li nibża nitkellem, per eżempju illi I go with the flow, noħroġ ma' sħabi ma m'għandix abtit immur il-post fejn sejrin huma. Imma xorta mmur. għax tħoss. Li kieku qed nonqos minn mill-affarijiet ta' dak iż-żmien. Ma jien għandi xi ħaġa ħażina għax mhux qed nieħu pjaċir noħroġ paċe fil. Ma kontx infittex. X'kienet tgħidlek dik il-vuċi? Dak il-qisu hekk, dak il-little elf ngħidlu jiena hekk ġo moħħok, jibda jgħidlek mhux aħjar tmur għall-inqas tagħmel satej tidher li mort. U ġieli konna noħorġu maġina tkun disco jew club. Nħares lejn ħin. Għax dak iż-żmien kien pereżempju jiġi għalina jew il-van jew hekk. U dejjem ma tantx fadal daqt immur. Hekk. Imma kien iħossok differenti. U kont nibża nitkellem fuqha, għal dejjem kont niġma' ġo fija u ngħid isma' aħjar ma ngħidix din. Għax daw jgħidu li xi ħaġa. Iż-żmien ta' qabel mhux iż-żmien tal-lum, għax iż-żmien tal-lum mhux se tmur fuq xi ħadd u tgħidlu hello beast. Pereżempju, jew tgħidlu jien mhux ħireġ. Fimt? Inti kellek ukoll min għallek li vera brava, però mhux ħajtik is-solo. Għax ħoxna. Mela. Kelli xi 12. 12. Taf kemm hija ta' tenera li bniedem jgħidlek inti m'intix ħantik. Brava. Inti tisma' dik il-kelma tgħid qed nagħmel xi ħaġa tajba. Dik kienet teatru x'jiena il-comfort zone tiegħi u anka jekk tgħidli fejn ħa noħroġ, fejn ħa mmorru. X'se tagħżel ħa tagħżel rehearsal jew ħa tagħżel li toħroġ. Nara kien ħa nagħżel rehearsal. Bad wara mor nieħdu kafè. Dan. Day over. U niftakar dan id-direttur kien qal inti brava ħafna. Bdew jitqu għax bdejt nagħmilhom kull parti li kellna fil-musical. Għalli tixrob ħafna, għalli taf xinu jiġri, għalli għat speċi, għalli għat intu kaffarijiet x'tagħmel. Ok. Għalli ma nistawx, għalli xintu ħoxna. Ek, bum. U speċi kont għadni vera zaħira. Ħassejta. Le. Ma nafx se nagħmel. Ma kienx hemm daqshekk għarfien ta' jien naf healthy diet, healthy eating, illum orraj daħlet. Illum jgħidu le huma. Kif affettwatek imma kif bqajt tħares lilek innifsek inti għax xi kultant meta bniedem jgħidlek kumment bħal dak il-kumment jibqa' miegħek snin ta' wara. Jiena għadni sissa. Kultant inkun se noħroġ, nilbes, ninżlu fil-karozza ħan nitilqu, nudu waqqaf fil-karozza. X'ġara? Ħan nitla fuq nbiddel. Għalfejn. Nerġa' mmur nbiddel għax ma nkunx komda. Jiġu dawn il-qisu fażi illi ma jibda joġobni xejn. U jien inkun l-istess persuna, ma jien nibda narani mod ieħor. Ok, ġifiri tajda inti tibda tarak mod ieħor. Eżatt. Ġifiri kieku tiġi qudiemi u ħatajli kemm inti ħelwa. U tilbeż dak u mbagħad tmur tbiddel u tilbeż hekk kont ngħidlek. Tajjeb. Però jiena dak il-ħin infatti
Għamilt ħabta twila ħafna apparti li jena joġbuni loose clothes, għala, għax immur nallem bijom, nkun komda, etc. Imma għamilt ħabta noħroġ with baggy clothes. Bitġjar. Biex tatti. Għax jena lija safe, ma jider xej. Għax kellek dik il-vuċi. Għax inti kollu tibqa tirreferi għal punt f'ħajtek li affettwak. Min daw l-affarijiet illum il-ġurnata mel tal-limt. U anka ħattom on board illi jisma' il-minet nallem jien ma rridux jgħaddi minn dak li jiena għaddejt. Ma rridix dik. U minu ftit forsi qawwi jew għandu ktar peace u bravu, x'se tagħmel ħatarmih. Ħatajdlu le. Jew tajdlu le għax intoħxon. And there is a way. And the way. Biex inti tgħinu tagħmel il-ġid, poġġi bil-qiegħda u spjega. Jiena llum il-ġurnata għandi studenti fihom iktar minni, politi, taf kif. Xiex, ġieli jkun hemm mod isma' tone it down, isma' minni. Ħatimxi aħjar, ħatkun aħjar. Iva vera miss. Imma nitkellmu bejnietna. Hemm ċertu bond. Komunikazzjoni, minn tiltqajt miegħu dal-direttur erġajt. Eżgu. Ejju. Intqajt miegħu. Għalli kif inti, għatlu all right, għalli you slimmed down. Wara żmien. Għatlu Iva, għatlu għalek, għatlu għetnuħu l-parts, għatlu sejra tajjeb, għatlu kuzaj slim down. U għafet jgħam, għax dak li, għax bat tibda dejma. Xatajt. Speċi bis-serjetà ġifieri. U ġili, diġa ħaġa ma għasattilek di, kont nżomm ġo fija, ma ngħid il-ħadd. Ma ngħidix l-ommi, ma ngħidix il-missieri. Ma ngħidix għalfejn inkwetom, ħan inkweta jien. Ma konx tajdilu. Per eżempju, din il-bicċa xogħol, eżempju, ħalli nżomma jiena, ħallihom. M'għandhomx għalfejn joqogħdu jinkwetaw fuq di. Għandna speċi għamil żmien din it-teenage isa phase. Fejn kont ninġema b'ħafna affarijiet ġo fija, u ma jien mhux qed nirilaxxa, mhux qed nitkellem ma' ħadd. Affettwatlek il-relazzjonijiet ta' dak iż-żmien? Naħseb li Iva. Naħseb li Iva, imma naħseb ukoll li ma ntqajtx ma' nies li kienu jgħinuni. Kont nintaqa' ma' the wrong person għal dak iż-żmien. Femni. Mela, jekk jiena għandi bżonn wens, ma kontx insib dik il-persuna. Kont insib xi ħadd li jajjarni iktar, ikun aggressiv, inħallih jilab bid-diskors. Imma taf għalfejn. Ħala. Jiena nemmen that aħna nattiraw Ekku. dak li inti taħseb li ħaqek. Ekku. Allura inti dak iż-żmien kont ħoxna, kont kera, ma ħaqnix, għal-kem kieku kon najdlek xi trid, kont tajdli nixtieq li xi ħadd li jtini wens. Imma inti dak iż-żmien kont ħossok wisq li inti kera u ħoxna u ma ħaqekx. Allura x'tagħmel? Din hija l-ħajja, this is the pattern. Allura inti kont tattira nies li kienu jivvalidaw inti kont li kont diġà taħseb fuqek innifsek. Infatti ġieli kont ngħid jiena hekk. Jiena dini ħajti, ekki, dini l-istorja tiegħi. Sakemm inti tifqa l-babil. Meta fqajt għal-babil? 20s naħseb. 20s bdejt nażel iktar. Bdejt nitgħallem iktar. Titlaq mill-iskola isek Iva ta' konformità. And those years fejn you have to fit in. Rit kont naħdem ħafna animation, per eżempju, because it was the closest li jena ta' dak li jena xtaqt. Bqajt nitgħallem fuq it-teatru sakemm
kont immur naħdem biex inħallas il-courses. Il-ġenituri tiegħi għenuni ħafna, per eżempju, meta jiena tlaqt barra minn Malta l-Ingilterra. Imma il-first step isni jiena ħattu. Naħseb jiena wkoll din il-ħaġa li hija media person tista' tagħmel din il-biċċa xogħol full time. Naħseb hija xi ħaġa ġdida ħafna. Anke kemm hawn nies bħalek Tiziana li dan huwa l-full time tagħhom. Ħafna mill-artisti hawn Malta, ħafna dan huwa part time mhux ix-xogħol tagħhom. Jiġifieri forsi l-parents tiegħek kienuk imma ma kellhomx il-viżjoni tiegħek. Eżatt. U forsi ma kienu jgħidulek aħjar issib job. Mhux għax ma jemnux fik, imma huma jridu l-aħjar għalik, allura f'moħħhom l-aħjar għalik mhux aħjar tmur taħdem il-bank. Kont niprofa ta' ġifieri, imma ma kontx tajba għal dawn l-affarijiet jien. Li noqgħod hekk le. Darba mort receptionist, il-kemm kont inħawwad. Le, minix tajba għalek, no. Dejjem isu kont naf fejn rid nasal. Ovvjament għad nisallu mill-ġurnata, per eżempju ta' żmien ilu għamilt kors ħafif fuq psychology u kif għandi mmur mal-istudent u mal-ġenitur, per eżempju. Ma sabiħ li nitgħallem. Sewwa, mhux għax jiena sirt expert, imma tisma' xi ħaġa jew tisma' problema żgħira. Kif nista' ngħin iktar? Kif ħanittek li aħjar? Illum il-ġurnata qiegħda f'dik ma tgħidilhomx mhux ħantik is-sowlu għax ħoxna, pereżempju. No, ma tarax. U anzi, the inclusion hija importanti ħafna għali, l-inklużjoni ta' kulħadd. Dawn it-tfal tal-parteċipazzjoni ta' kulħadd. Li jiġu għandek mhux kollha forsi ħajsiru atturi u attriċi, imma this is also their safe space. Daqskemm inti kellek is-safe space. Allura inti tmur fis-safe space u hemmhekk taqlaħak kif lajta int. Illum il-ġurnata nħoss illi l-iskola sewwa hija komunità. Min qed jismani l-ġenituri u anke l-istudenti jafu. Naf kemm għandi fiduċja min-naħa tagħhom, dik il-fiduċja jiena għalija hija importanti u napprezza ħafna. Rrid inti allura. Mhijiex ġast ġejn hemmhekk biex nitilgħu fuq l-istage u nuru kemm aħna bravi u kemm aħna tajbin, imma anke ġejn hemmhekk biex ngħinu l xulxin biex nintaqgħu ftit socially. Sewwa. U kultant nibda naħseb u ngħid kif irnexxieli jiena nagħmilha di. Kif illum il-ġurnata naqqat tant nies u ma nibżax nagħmilha, ma niddejjax. Kif taħseb irnexxielek? Process. U gut. Illi ġieli smajt eżempju intu għas għandek kwalifiki, kif qed tagħllem? Min qalilek di? U nuduna li saru jafu maġġat ieħor li hu teacher, per eżempju, ġat ieħor. Imma it's okay. Jekk m'intix komdu. Fimt, it's okay. Imma ħallina naħdmu. Inti wasalt fej wasalt għax għandek ħafna passjoni. Ekku. U temmen ħafna fli qed tagħmel. Iva, naħseb dak l-ewwel pass. Ma tistax tkompli tibni fuq l-affarijiet jekk inti mhux qed temmen f'dak li inti qed wassal. F'kollox. U mbagħad meta tkun ġarrabt int. Eżatt. U meta inti għalik inti mhux forsi bħal persuna oħra xtaq isir attur mar il-lessons u sar attur, inti batejt forsi dak li jkun qed jismana u jgħidu għajma għax kienu jgħidu għax kienet ħossa taċċajt għax kienet żgħira kienet ħossi l-palk, inti trid taħseb bil-moħħ ta' dik it-tifla ta' 10 snin. Fejn kull jum kienet tmur l-iskola u kienet tħossa ħuta barra mill-ilma. Jekk mhux il-palk. U llum ngħid imma kellu jgħaddi da żmien kollu biex jiena nasal saw imma tafxiex kif għadna l-ewwel. Il-proċess li jgħinek tibni u tirranġa u d-determinazzjoni tiegħek li inti tasal għal dak li temmen fih, din għajda ħafna jiena. Ġmet inti temmen f'xi ħaġa u vera ambizzjuża għaliha,
tista' mhux jiġi dolluvju. Għax u mhix xi ħaġa ta' ras jibsa, mhijiex dik. Eżempju, it-timetable tiegħi atroċi. Imma l-laħaq niġbor it-tifel, nieħdu l-iskola mmur għalih, nieħu pjaċir nara x'tallem, x'għamel, nqatta ftit ħin miegħu, nagħmel l-affarijiet tad-dar ukoll. Jekk għandi performance, għandi ħafna affarijiet, mela allura rid noqgħod iktar attenta, irrid inqassam iktar. Xi kultant ngħajja draining iva. U mbagħad l-iktar ħaġa li ddejjaqni immur id-dar u ma narax l-affarijiet in order. Hemmhekk u mbagħad nisbroffa. U hemmhekk trid talli naqra u tajtina hawnhekk mhux it-teacher tajt. Le, nagħmilha nagħmilha, dak żball minn naħa tiegħi, ma kultant iva, naħseb tant kemm qed ngħixu ħajja maġla u forsi ma nkunx id-dar, mixtieqa mid-dar, nieħu pjaċir li nkun irid li mmur u ma narax il-mag fin-nofs għax it-tieni rasi. X'ismur il-partner? Justin qed tisma' il-mag poġġi fis-sink, please, thank you. Waħslu. U waħslu fid-dishwasher. Ajwa. Għatli, il-lum għatli mel, in-nies kienu jgħidu fuqi li jiena busy. Vera. Li kienu jgħidu li m'għandek spazju għal-tfal. Kien fi żmien daqsxejn ibes fej ix-xnija daret u bdiet tinstema' hekk u hekk. Fimt? Li? Per eżempju, jien naf fejn taf kif il-komunitajiet ngħidlu jiena postijiet differenti illi Tiziana ma tridx tfal. Jista' jkun forsi għax kont miż-żewġa u imma nażem anke qabel. Tiziana ma tridx tfal, bet fil-verità jiena qatt mettek, jiena nieħu ħsieb ħafna tfal. Imma ma kienx il-waqt, ma kienx iż-żmien. Tiziana drat li ma tantx tħalli daw l-affarijiet jaffettwawa issa. Illum il-ġurnata. Sewwa, ġifieri jekk m'għandix abtit nisma' xi ħaġa li mhix qed tagħmel sens, jew forsi inti taħseb xi ħaġa fuqi illi m'għandix għalfejn noqgħod nismak tajda, ma nismaħiex. U tista' tibqa' tajt. Għax mhux se ngħidlek xejn, x'inti ddejja qiegħaf. Għax jiena għalija nħossu ħela ta' ħin mel. Għandna wisq affarijiet sbieħ fil-ħajja li qed inħalluhom għaddejjin għax jiena moħħni fik. Le, ideali ħafna dak li qed tajt, sfortunatament mhux kulħadd kapaċi jagħmilha. Imma ideali dak li qed tajt. U tweġġani għax ma nistax nifhimha kemm hawn affarijiet x'kull individwu li jista' jagħmel u minflok qed nara x'qed tagħmel int, x'qed tagħmel di. Għax dik busy, Tiziana busy ħafna, dik mhux se jkollha ċans għat-tfal. Dik tgħid ma tix tfaqi qatmet. Baġġi t-tifel, ma kif qed illaħħaq jiena. Ommi waħda minnu, kien tgħidli misset laħħaq, missek tieqaf, tlamajek nieqaf tieqaf ħajti. Imma l-mammi tiegħek x'isima l-mama? Ġozett u xalik. Imma l-mammi tiegħek tgħidlek daw l-affarijiet għax ovvjament tixtieqek li kollok tfal, però kienet ukoll kellha il-mami tiegħek minn kif tkellimna kellha l-insecurities tagħha. Eżatt. Allura anke fuq kif tilbes. Mingħajr ma trid inti hija xi ħaġa, eżatt. Daw l-insecurities. Allura tibża li ħatibqa' sejra sena wara sena, allura bħala tkun trid tgħidlek isma' kalma, m'intix ħatlaħħaq. Taf kif? Mhux hekk to protect fil-verità. Meta kont pregnant, inti, daqsek. Jiena u int, di xi ħaġa li qbilna fuqha, għax hawn ħafna pressure u hawn ħafna romantiċiżmu assoċjat
li meta tkun tqila, jkollna ħafna daw l-Instagram Reels u bit-tamiek u kwieta. Zbieħ, mind you. Ma nafx int, imma jiena I did not like it dak il-perjodu, ma kelli ek. Kod nintaqa' ma' nies jgħidu li gawdija. Gawdi. U jiena ma konċet nieħu pjaċir. Pregnant. Però għalfej jisna jekk ngħidu li ma noħdux pjaċir. Issa xi ħaġa ħażina. Xi ħaġa ħażina, dak li jgħidlek tirringrazzja l-Alla u min m'għandux tfal. Iva, naf, jiena mhux qed ngħid hekk. Mhux il-punt. Imma mhux kulħadd jesperjenza forsi anki l-fażi li inti tkun f'ħajtek. Fimt, jiena ma kontx ħadd pjaċir pregnant, iġri għaddi, mhux jiġifieri ma rridx it-tifel. Kont not semesters, issa, jiena ma kont naf xej. Ok. La kont naf nbiddel nepi, qatt ma milċej jiena, daw l-affarijiet sewa. Dita semesters, eżempju, ma bdejt, ok, ma lissa naf, tal-limt. Mbagħad trid nitgħallem il-ħalib. Għax jiena kont, per eżempju, nkun ma sħabi, kemm ħana milla, u għamilla 5. Għanet imma daw xinu ma jgħamlu 5, għamilla 6, għamilla 6, għamma kont ninduna li huwa l-tab tal-ħalib. Jinnod biskop, eżempju, fimt? Għallu kienu affarijiet, rikonna, di. Allora first semester, kien ċaqla ek, ħadna ħsieb, ok. Second, quite okay-ish. Imma morru per eżempju ismax, ismax hekk, iwa, all right. Next visit, imma ħanerġaw. So jiena dejjem hekk kont. Waqt itqala. Ma kienitx xi ħaġa ta' hija ħammur ħalli nara. Inti għatli dejjem ħassejt. Isek kien hemm xi ħaġa mhix f'posta fil-pregnancy. Għax jisu hemm din is-saying illi ħatiġri. Jekk inti tajda ħatiġri, sewwana hekk f'moħħna jkollna. Jiena naħseb ma tkunx trid tajda x'meta tajda qisek qed issir realtà. Hekk eżatt. Però fil-verità jekk huwa ħsieb rikorrenti li inti possibilment kienet l-intwizzjoni tiegħek. Ara, inti ċesarja kienet tiegħek. Bil-fors. U kont taf. Kienet xi ħaġa li kelli nagħmel, eżatt. Għal-fatt li bejba qatt ma ġie postu, kont naf biha, eċċetera. Talt titqabel, kien kollox sew u għallu l-isma b'qawwek, so jgħamilt isu 3 days għal xej żejda u tkun l-isptar taf kif issa-qajja ħalli on the Monday kien wasal il-baby żojjina qomt kmieni u ħadd l-aħħar ritratt, tħalli jkolli l-aħħar ritratt u mnalla ħattu. Għax l-image li ġie jidher fil-mera tal-isptar li kien l-aħħar ritratt li jiena ħadd pregnant, huwa l-iktar ritratt li jiena nara llum. U ngħid tara, vera jiena kont pregnant. Jisu dak u l-image, għax tant kemm kont nideru kelli zaqqi tonda stretched, eccetera. Tara stri nara jiena. Skantaw. Iva, one image, jisu jiena ħadd għandi ħafna u biżbilju. Imma that image, istrinajt mnalla ħattu dar. Kien xi 3:30 ta' filgħodu. Ħana jgħidlek xi ġirinna inti meta jiena nidentifika ħafna ma dak li tajta x'aħna tant konna affarijiet għaddejjin f'moħħna li qisek inti you never connected with the fact li inti pregnant u ħajkollok baby, pero dakinhar meta inti kont l-isptar, mela ma stajt tmur imkien, ma stajt tagħmel xejn, qisek daqqa waħda r-realtà tiġi bum u tajt jien pregnant. Ekku. Ħajkolli baby. U f'daqqa waħda bl-Ingliż ngħidu it dawns on you. Ekku. Completely. U għalhekk probabbli tħares li dak ir-ritratt u tajt. Eżatt. Kont pregnant jiena. Mela. Pregnant. Insomma, ma kienx faċli ħafna, għax imbagħad twilet żekk. Inti beta twilet għat li l-ewwel net ismu iddeċidejtu. Dak il-ħin. Dak il-ħin. Ejja. Dak il-ħin.
Kien hemm il-midwife. Insellem il-kulħadd minn hawnhekk għax vera nies bravi. U dedikati. Kemm tal-Word, kemm tal-MPICO. U niftakar li se semmuh. Ma nafx. Ġifieri ma tafx. Se jitwilet u naraw. Dak il-ħin isu hekk. Kenna Noah, Liam u Zek. U xinħarisna li il-baby le Zek, da Zek. Itnej li jintkom. Ija. U bat bdejt nejdila okej, iċċekkejtu, okej, b'titamel Tiziana. Okej, il-baby, all right. Għalfej bqajt is-saqsija. Ma xaħġa bdiet tgħidli iċċekkjaw il-baby. Issa dan il-baby xintwilet beka bla bla. Imma okej, ħatta xi darbtej, li Tiziana okej. Imxejna u dal-baby ħaduh. Għalli ħajkonna noħduh ftit. Għax il-nifs mux qiegħed sew. Okej. Jiena days dad nirrit niġi naqra ftijaj, ma nista' nagħmel xejn. Operazzjoni bħal dik u ċesarja. Eċetera, lejl imħarbat. U l-għada għalt li trid tinżel il-midwife tili mela, tila żgur, tila la neħħi, tila ħammur. Għalt li mint orrajt, tila jien orrajt. No more, saqsuni xiktar, jekk kieni xorrajt jew lejjen, għax laqqas jekk minni xorrajt, munħos xej, għax irrit inkun orrajt. U niftakar konna morna, dal-baby baqa speċi sejjer isu naqra lura. U ndimmin ta' tibda isu it hits you, isma, għaw xaġa serja għaw. Kellu infection. Kellu infection fil-pulmun. Fil-pulmun. Għajderor ma nafux se jiġri, pero it-tobba laqat għalulna okej, laqat għalulna mux okej. Dejjem hemm x'namlu iktar, qed nagħtu hemm x'namlu. Però inti ma tkunx taf. So jgħaddi żmien u dejjem issaqsi. U bdejna nsaqsu isma' tibda titgħallem il-monitors, tibda titgħallem fiex inħajtuh il-mediċina, tibda titgħallem fimt. Min l-iktar ħaġa li weġġatni hija intu kont nara n-nies u bġejja. In-nies li daħlu warajja u ħirġin qabli. Mima. Dik vera kienet xi ħaġa tqila f'ħajti. U niftakar ġesti kont ngħidlu, u konna nitqu għax dak il-ħin inti b'affarijiet tant qisu ħżiena. Let's keep up. U konna nitqu. U fel konna ngħidlu, hekk ġifieri rridu nagħmlu. Dadi verzem dejjem isemmi għajd li inti dejjem tajda di, xi ngħidulhom jiddi qasna f'xi ġifieri. X'ma tafx. Li speċi wellit ju mej wara jaħin tlaqt. It's how it should be, you know. Naf għax impalek, tifel tiegħi għamel 9 ijiem l-MPICU. So hija stramba ħafna, inti tlaqt mill-isptar. Mbagħad tlaqt. Stramba ħafna tmur id-dar, għandek kollox id-dar u l-baby mhux qiegħed. Infatti l-ewwel ħaġa li għamilt, naf. għalaqt il-kamra, ħalli speċi taf kif, ħadd shower, kien ġurnata qabel il-birthday tiegħi, ma rridx inkun l-isptar. Tawni ġifier qalu li trid tmur jew le. U konna morru ovvjament kuljum. Kuljum. Kien jgħidu li bqa' kantalu, in-nurses ħalli jisma' leħlek bqa' kantalu. So kemm dam? 3 weeks. 3 weeks. U meta insomma konna wasalna lejl aħħar sakemm wasalna d-dar niftakar il-bikjun kbira. Isni hemmhekk tfajt kollox il-barra. Għax jisek iżżomm kollox hekk. Iva, għax inti tibda biex tibqa' tipprova. And again, jiena qalbi jienu nitkellem fuq hekk niftakar kont tkellimt il-midwife semmek għatlhom ma kif ma tantx tisma' bnies jew sitwazzjonijiet ta' nies li jitkellmu fuq hekk. Għalt li għax mhuwiex episodju sabiħ li titkellem fuqu. Qedtilha ma jien mhux se niddejaq nitkellem fuq għadi għax jiena naf li hemm barra hemm ħafna nies illi di għada hemm somehow li xkultant terġa' tfaqqas. U ma jitkellmux fuqha. U kemm kien hemm babies fl-MPICU? Kien hemm. U kien hemm. U xivera. Għax jien niftakar wieħed hemm. U ma sitwazzjonijiet differenti. Ġifieri.
Per eżempju, jena li kont ħatta u kol kienet illi l-babies li kienem fej Zeg kien fliktar kamra kritika. Ta' wara. Ah, Naf li mi. u kien l-ikbar baby. Għax ma twilitx premature. Eżgur. Bdejt nejt imma xi ħaġa stramba. Għax eżatt Għax inti il-babies kollha tibda żgħar. tifhem, tibda tipprova tara u da. So qed ngħidha di lax jiena biss għaddejt minna mhux il-każ. Kif qed tgħid inti wkoll. Imma naf ukoll illi wara dal-podcast ħanerċevu ftit messaġġi ta' nies. Illi bis-saħħa tagħna llum hawnhekk u bis-saħħa tal-podcast jagħmlu kuraġġ ukoll jgħidlek ismanka jiena. Għax nemmen il jaw ħafna mamis illi ma jitkellmux fuq, għax ma jafux kif ħaj jitkellmu fuq, jew ma min. Jew forsi jħossu li għandna tendenza aħna li kif issemmi xi ħaġa dak li kun jgħidlek imma ringrazzja l-Alla min tilfu l-baby. Ekku. U jisu meta inti titkellem hekk qatt minti qed tivvalida Ekku. dak li inti għaddejt Terġa' minnu. żomm u tiġma' li huwa Jiena lar. nivvalida dak li qed tajt int għax jiena naf xi ġifieri tmur lura d-dar bil-ħalib f'sidrek. U no, Mela. and no baby. U kull jum inti għamil 3 ġimgħat, jien għamilt 9 ijiem, ħajtek imħarbta. Sa nsaqsik domanda f'dawk it-3 ġimgħat. Għax jiena li ġratli. Bidlitlek kompletament kif tara l-ħajja, kif tara x-xogħol, kif tara l-problemi. Jiena minn dakinhar mhux għax ma kontx, imma naħseb xi ħaġa tixalek dak il-ħin u tgħid. Hemm vera xi ħaġa kbira li qed tgħin. U mhux sirt xi santo sagru, imma sirt nemmen iktar. Jekk jiena tlabt, batt il-baby u morna l-Madonna ta' Pino, batt il-baby u morna r-Redentur, għax jien inħoss isma' it's a give and take. Għana kull fil-ħodu iktar ħagġa sabiħa li namlu. Zek ikun fil-car seat, jiena tinsuq, fit-traffic. Għana tlaqna ħanajdu l-prayer. Sada, għadu ma jabx. Ma taf kif fil-sem tal-missiru tal-ima, unuqot najt il-prayer jienu, tara li lu jitħa. Għaxa tisma, but it's fine. At least, hemm prayer zaħira. Thank you, tal-li zek ġid dar. U tajd li inti Zek it-terapija tiegħi. Ijwa ta' Zek iżom li rridni. Għax bil-forza Jekk ma inkun se nibqa' sejra pereżempju jew ngħid teħe let's push it a bit, għandi bżonn naqra iktar jinnaf ħin għal rehearsals jew hekk. No, that's it. Emmu. Jekk immur id-dar wara xi ġurnata xogħol u sempliċi ġażdar jew ġiġeb bildli għax isset nimxu badna nkissru jinnaf fil-qmis. titieqaf. Daqsek, jgħaddi. Għadu ma jafx kemm qed jgħin lili. Għax bil-forsi inti titieqaf ovvja. Tistax tinjora. Għadu ma jafx ta' daqsek tenera kemm qed jgħini biex għalih inkun mami aħjar. Għax issandi titlu ieħor. Status ieħor. Eżatt. U bqajt naqra PTSD inti minn din il-biċċa xogħol li għaddejt minna li kontet tgħid li milux ma stajtx taqbad il-Justin. Ommi. Eħe. U ġennint f'dak il-ħin, għax inti terġa' tmur lura ġralu xi ħaġa t-tifel. Hekk kienet kbira. Imbagħad tant kemm ħatta kont qiegħda maqbuda fit-traffic, tlaqt mix-xogħol, ħadd mu jirrispondini, naf li hemm Zek fil-kott tiegħu. U kien hemm Justin riqet. ma bidix jaqbad. Ma prattikament da ġara illi l-mobile kien silent u jekk irqadna. U jiena moħħi għalli imma ġara xi ħaġa bil-fors għax speċi missed calls, ejwa wieħed ma taqbdux taf kif. It was silent, no vibration xejn. B'xi mod. U x'għaddilek imħollek il-ħin? Laqqas naf, qas bdejt nara. So bdejt ngħid għandi bżonn immur, ma stajtx nasal. Hija reazzjoni Tani panic attack kbira. Taħseb li hija reazzjoni normali?
Naħseb li relazzjoni normali. Hija reazzjoni normali ma li kieku ma għaddejtx milli għaddejt. Taseb kont tippanikja bl-istess mod. U mhux daqshekk. Ma naħsibx daqshekk. U lanqas jiena persuna li nippanikja, u lanqas irrid inkun persuna li nippanikja fuq it-tifel, għax ma rridx ngħaddi dak il-feeling lilu, fimt? Xi kemm xi ħaġa niqfu nitkellmu, imma dakinhar iva. Dawn huma trauma żu li ngħaddu minnhom. Kienet wisq kbira li rridni koll steering. Allura Justin, please, terġax tagħmel ħaġa il-mobile fuq silent għax tippanikja ħieli. Issa ġibi baby number 2? Mhux ħalli. I don't know, I have to ask. No, Zek għatmu se jkun waħdu, għandu l-nala. Il-nala dogi. Għandu ħafna ħbib, għandu skola sħiħa studenti, ma min jilab. Bizzejt. Issa għan għazzuwixu. Tiziana. Xtara l-futur tijak? Ara. Xtixti? Vea, tixti. Bħalissa, I am in a good place. Jena nħoss. Wara ħafna. Naħseb illi bħalissa edha f'pont fej. Edha komda. Bil-ħajja tijaj, bit-tifel, ara kemm ingergru l-ġen u affarijiet, eccetera. Fir-relazzjoni. Forsi ħaġa materjali, imma inħossni li għandi bżonn nara ħafna postijiet differenti fid-dinja. Okay. Mat-tifel. Nesperimenta, nesplora, xi ħaġa li forsi anka minħabba xogħol nieqaf ftit milli nagħmel. Tikkreja iktar memorji. Naħseb iva dik li koll il-memory book. Li nibda waħħa l-iktar stampi f'dan il-ktieb. Dik ħadha ftit żgħira missing. Bħalissa. Ħanajdlek, take it from someone li jena niklu xogħol. Tajjeb, jiena meta kienu jgħidu li gawdi li t-tifel, għax askun taf kif jgħaddu. Meta inti kont qed tirrakkonta li kien fl-MPICU, għalija bis-serta kollha qisu l-bieraħ. Qisu l-bieraħ. Tifel għandu 14. Jiġifieri vera min jgħidlek, gawdi għax taqqas kun taf kif. Ekku. Vera. Però jiena nħares lura u ngħid jien gawdejtu lit-tifel, jien naf li gawdejtu lit-tifel. Għax għalkemm ħdimt kuljum mort għalih l-iskola, kuljum kont miegħu. Jiġifieri li inti għandu sena u nofsu li jettajd li forsi niġbet naqra iktar mix-xogħol u ngawdi iktar mat-tifel. Kieku għat li niftaħ skol oħra. Le, mux senajtek, żgur. Imma jafta mela imma il-prioritajiet tiegħek huma kif suppost. Le, naqbad lilu min idu il-familja tagħna sewwa. U ngħid isma' ma noqgħodx ngħid għax istrina u hekk hawn xi ħaġa, jew hawnhekk fil-kalendarju hawn xi ħaġa, le. I block u ngħid daw huma tagħna, tlaqna u m'hemmx għax ħafna 7 days jew 10 days ħafna, jekk hemm bżonn. Issa. Now is the moment. So kieku jiena naħseb dik mhux se nitlob iktar xogħol jew nirbaħ l-Eurovision. Okay. Titħol għal-Eurovision? Le. Okay. Ma nistax nirpu. Għalfej? Għax mux se nidħol. Right. Mux għax mux ħadidħol għax ma taħsib xaħterpu. Le. Mek ma titħolx bizda, xo. Insomma. Taf li għaddinna l-ħin, temmen li għaddinna l-ħin. Vera? Għad pjaċirjen. Dak laqwa, jenek no pjaċir. Mela. U il-lum, sana diġa tkellimna, pero anki il-lum met inkellmek ek tibda tinduna kem tirrezona ma' persuna, tifem dik il-persuna
x'inhu jgħid, ovvjament int li għaddejt minnu meta kont żgħira mhux l-istess li għaddejt jiena, differenti però l-istess. We all have our insecurities. Imma kemmu sabiħ li tara l-xi ħadd li forsi l-akkademja, għax nagħtu ħafna importanza aħna l-akkademja, li l-akkademja isa sabet xogħol fil-kreattiv. U kemm hawn tfal li huma kreattivi waqt li qed ngħidha li l-nifsi wkoll għax jiena waħda mill-mamaz li noqgħod ninkwieta ħafna fuq it-tifel tiegħi u l-akkademja u noqgħod ngħid tarara. Eżatt. Tarar, ġu qed ngħidha lili u qed ngħidha lil mamiżen barra li ma ninkwetawx. U kultant naħseb iktar ma ninkwetaw. Infatti pereżempju kolli min jgħidli min jaf it-tifel tiegħek kif se jkun la inti tieħu ħsieb daw it-tfal kollha. Imma daw it-tfal mhuwiex tiegħi, avolja jien ngħidilhom tiegħi. Tarba kelli tifla kont pregnant. Għad li ġifieri aħna mhux se nibqgħu it-tfal tiegħek issa biss. Għadtilha kollha se tibqgħu it-tfal tiegħi, xi nagħmilhom ejjew it-tfal tiegħi. Tila kollha se tibqgħu it-tfal tiegħi, tila ma ħajkun hemm żekk. Ħajkun hemm il-baby dak iż-żmien, x'ma kunniex nafu li żekk. Tiegħek. So jiena ma nixtieqx laqqas illi nkun tisforzaħ. La mami differenti. Imma inħoss li I have good guidelines biex jiena nagħti motherhood fimt tajba. Mami tajba. U jiena smani. M'hemmx regoli. U le. M'hemmx regoli. U kulħadd għandu regoli tiegħu le. Ġifieri x'ingħidlek tis. Thank you ħafna ta' Thank you. Inti jalla ddur id-dinja mat-tifel. U mela. Għax jiena dik vera wkoll. ċaħġa li għax jisek tieqaf. Yes. And you enjoy the moment, u. Ekku. U ħin tiegħek, il-ħin tiegħek. Kollok il-ħin u l-mobile. Naqra la ġemba. Ux vera. Mela, qabel ma titlaq? Mela, għawek għandi perfume grazzi lil Tashbish Perfumery, United Colors of Benetton, u għawek għandi naqra trattament. Hello. Għandek ħina liħ, fil-kas nżommu jien. Zgur, għax fil-kas neħodule. Thank you. Grazzi lil Majorca Spas. Good luck. Grazzi, thank you lilek. Thank you tal-li ġejt. Suq bil-mod. Mela. Għax jissa, għazdaw kullu kien. Imma, grazzi ħafna li ġejt. Grazzi. U vera ħat pjaċir nitkellem. Nispera li jibdaw il-podcast, mux tana bis, ta' ġviri, ma nemmen li għamlu ftit differenza u koll min jismana, taf kif dak li jkun. Insib ħafna nis li jibżaw jitkellmu jew ma jafux kif jesprimu ruħom. U forsi kun naħseb illi b'affarietek, mux għax Tiziana jew Mel tat television li jippreżentaw mara qed jitkellmu. Nis normali bħal ħadd ieħor. Ekku. Grazzi. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi il-Hair by Alison, lil Gabi Vella l-Makeup, lil Daniel Formosa għall-ġojellerija, lil Morgan għall-ħwejjeġ u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Renault Malta, Daniel Formosa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Positive Parenting Malta.